Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm se jtwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, Valio Butter, Le Naturel, All Italia, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Dembi by Greg and Elul. Nek lesta likom għal-programm ieħor wara l-festi rġajna ninaqdu fl-ewwel ġimgħa ta' Jannar għal-programm ieħor. Issa hekk intkom pali forsi kiltu żejjed, ċejdu tnaqsu ftit jew inkella bdejtu d-dieta, il-famuż dieta ta' Jannar. Illum li kellu adattat għal kulħadd. Għandna ikel bnin tajjeb, mhux low calorie ma jħaxxinx laqqas. Ħanidikom x'għandna llum. Għandna insalata tal-kale bit-tiġiġ griljat, għandna wkoll il-pomegranate, għandna l-cranberries, it-tuffieħ u dressing blasel u il-mustarda. Tieni riċetta għandna salamun griljat u sa nagħmlu sodda tal-asparagus u kale u għandna yogurt dressing bil-lumi u bid-dill ix-xiebt. U bat għandna patata ħelwa misjura msajla ġol-forn, sweet baked potatoes u sa nagħmlu il-spiced chickpeas, għandna l-feta cheese u tahini yogurt dressing. Dawk huma ir-riċetti tal-lum. Mela ħanibdew bir-riċetta tat-tiġiġ, l-insalata tat-tiġiġ. Biex nibdew hawnhekk għandna is-sider tat-tiġiġ tnejn u kelli għamilt hawnhekk tajt ftit slits fiha, okay? Qegħdin tarawha. Jien hawnhekk għandi ftit satar, thyme u għandi ftit chili flakes. Kull ma se nagħmel ftit żejt ta' żebbuġa, bżar u milk, u sa nħawwar bis-satar frisk kif ukoll iċ-chili. Hekk inti ma tħobbx iċ-chili neħħu iċ-chili. Imma aħna nħobbu chili, speċjalment peress li għandna dawk l-ingredjenti ħelwin fl-insalata, dawk il-cranberries u t-tuffieħ, dik in-naqra ta' chili tmur tajjeb ħafna f'din riċetta. You balance out vurdiri sweetness bil-chili. Hawnhekk ftit satar. U jien suppost hawnhekk għandi t-taġin qed jisħon tajjeb ħafna. Issa, sadattant sakemm it-tiġiġ nibdew nsajruh sakemm jisħon it-taġin, ħanamlu insalata tal-kale. Issa l-kale huwa dan, inneħħulu il-spine, il-biċċa tan-nofs tkun ibsa u nħallu l-wera. Li sa nagħmel għal din ir-riċetta, tant tista' ssajru ġol-forn, fit-taġen, jien sa nibblanċjah. Hawnhekk għandi kazzola bl-ilma jali, kull ma sa nagħmel ħanitfa' hawnhekk il-kale għal ftit sekondi skont kemm jaħraq l-ilma. Nibblanċjaw vurdiri malaj. Irrid inżommu ħaj fil-fatt hawnhekk qed taraw il-kale li jien diġà bdejt nipprepara. Din sa tkun għall-insalata huwa ħaj ħafna, okay? Dik hija l-idea u nżommu l-kulur. Dak fil-verità huwa lest. Issa minn hawn għal passatur ħalli nneħħu l-ilma żejjed. Mbagħad norikom kif inkomplu din l-insalata. Għandna t-tuffieħ, cranberries, il-pomegranates, ir-rummin biex niftehmu. Ħanagħmlu dressing bil-mustarda. Iżda ġo l-istess ilma iktar tard ħanalli insomma ħniblanċa l-asparagus. Mela dak huwa lest. Mbagħad inkomplu l-insalata. It-tiġiġ nistgħu nkompluh. Ħanieħu t-tiġiġ hawnhekk. Riċetta verament tajba. Ħanamlu naqra bżar u milk fuq in-naħa l-oħra wkoll. U kull ma sa nagħmlu pan fried. Hekk tridu tista' tkompli ġol forn bħala tiġiġa jew inkella nżommuha ġo taġen. Ovvjament peress li aħna tfajna iż-żejt fuq it-tiġiġ, m'għandniex għalfejn nerġgħu nagħmlu żejt ġo taġen. Mela, ħankomplu. Ħanagħmel naqra chili flakes fuq in-naħa l-oħra wkoll. Għax aħna ġew inħobbu ċ-chili, l-insalata u d-dressing. Mela hawnhekk għandna
il-kale li kellim sajjar u dak li sajjarna issa. Ħanżidu dawn ingredienti. Għandna l-cranberries, għalax kulur sabiħ, u probabbli wara l-miliet ikolkom il-cranberries wara l-festi, għandna r-rummin, bżaru milħ, għanitfa' ftit għat-toma, għandna ftit cashew nuts, dawn huma milħin diġà. Sa nużaw iktar tard meta niġu biex inservu hawnhekk għandna il-mozzarella di bufala, waħda għal kull platt, OK? Għandna slices ta' tuffieħ, tuffieħ aħmar, u sa nagħmlu dressing faċli. Hawnhekk għandna l-ingredjenti għad-dressing. Mela hawnhekk jien għandi tewma imqatta, ħanżid cider vinegar, qisu marfa, ħanżid ukoll il-meraq ta' nofs l-ummija, olive oil, bżaru milħ, u hawnhekk ħanżidu li huwa importanti għandi Dijon mustard tid-darba blas il-fih. U ħanitfa' kuċċarina mhux ħażin għat-toma. Nagħlqu hawnhekk u nħawdu. U hawnhekk għandna dressing lest biex inservu fuq dik l-insalata. Sa nkompli hawnhekk bit-tiġiġ nipprepara għar-riċetta li jmiss. Dan lest. Hawnhekk għadni kif tfajt it-tiġiġ ġol forn mela bdejnieh fil-frying pan fit-taġen u dak sa nkompli xi 8 minuti ġol forn. Ejja nibdew ir-riċetta tas-salmon. Jien hawnhekk għandi żewġ biċċiet salmon, steaks, fillets size imdaqqas, vudi size tajb. Meta intkom sa tiklu biċċa salmon biss ftit insalata, importanti li jkollok biżżejjed protein hemmhekk, ġieli toħroġ tiekol u jtuk biċċa salmon jisa size ta' 7. Ma tkunx biżejjed biex timlik, u speċjalment jekk se nagħmlu salad insalata magħha biss. Illum li se nservu ftit kale u ftit asparagus. Ħanagħmlu hekk ara. Jien hawnhekk għandi ftit asparagus. Tistgħu taqluh ġo taġen jew ġo l-forn. Jien hawnhekk għandi dak l-ilma li użajt qabel biex nibblanċja hemmhekk il-kale. Ħanibblanċjah bil-lest, OK? Issa ħankomplu fuq is-salmon. Issa għas-salmon se nagħmlu hekk. Ftit żejt ta' żebbuġa. Issa jien inħobb ukoll is-salmon ma nħallilix il-ġilda, inħobb inneħħiha. Jien ma tantx fan kbir tal-ħut. Inħobb il-ħut imma mhux ħut li għandu toma ħafna ta' ħut. Kien stemma stramba dik imma l-verità, eżempju ma nħobbx oily fish bħal lampuki, herrings, affarijiet li għandhom toma qawwija. Ma nħobbx is-salmon iffumigati, ma nħobbu friskek. Inħobb il-ċipolazza, white fish. U meta jkollok il-ġilda fuqha is-salmon inħoss li iktar imbagħad tispiċċa b'toma ta' ħut. Mela, għandna ftit żejt ta' żebbuġa hawnhekk, ħanimsaħ waħda idejja. Sa li se nagħmel hawnhekk se nsaħħan taġen. Ħanagħmel naqri iktar żejt hawnhekk għax ma rridx lis-salmon teħili mat-taġen. U sakemm dak jisħon nista' nneħħi hawnhekk l-asparagi. Issa dawn biex inżommuhom ħodor, nitfgħuhom ġo ilma kiesaħ u jibqgħu ħodor. Dak issa ntuhom bżaru milħ u nispiċċawhom iktar tard. Mela it-taġen jidher li sħun biżżejjed li se nagħmel huwa dan. Ħanaqbad is-salmon ġo taġen, once li nissiljaħ ftit intih naqra kulur, li sa nagħmel huwa dan. Mela ħanitfgħulu ftit garlic granules ukoll. Mela kif għatilkom, once li dak jissilja fuq żewġ naħat, ħanitfa' ġo taġen ftit lime juice jew lemon juice u għandi l-lasel.
Mela ħan għamlu hekk, kara. Għandna l-asel u l-lime. Sadattant ħan għamlu dressing. Id-dressing li san servu bil-kale u l-asparagus u din ir-riċetta mela ħanġib mar foħra, riċetti verament sempliċi għalikom illum. Għandna l-plain yogurt jew il-natural yogurt. Ftit żejt ta' żebbuġa, ftit tehm u l-lumi, l-qoxra tal-lumi, għandna x-xibt, id-dill, żmien il-miliet jew il-festi kont għamil ta' kis-salamun bil-ħaxix u kienna l-blinis. Xi ħaġa simili. Bżar u melħ. Nħawdu kollox. U dak huwa id-dressing li san servu mas-salamun. Tajjeb u frisk ħafna. Emmu. Ħandowru s-salmon. Ma ħannek x'san għamlu. Jiena hawnhekk ħan issilja s-salmon fuq in-naħa l-oħra. U mbagħad ħan nitfa' ġod taġen, naqra lime juice u naqra asel, inħallih jikkaramellizza ftit, u mbagħad ġod dish tal-forn għal 8 minuti. Jien is-salamun inħobbu artab fin-nofs, ovvjament sajruh kif tridu intkom. Mela nissiljaw żewġ naħat, nitfawlu ftit lime juice kif ukoll l-asel, minuta oħra ġol taġin sakemm jikkaramellizza u mbagħad ġol forn. Ħanagħmel hekk u nipprepara għall-aħħar riċetta. U jiena hawnhekk għandi kollox lest għall-aħħar riċetta mela għandna s-salamun fil-forn, għandna t-tiġiġ fil-forn u għadni kif frixt il-baked sweet potatoes minn ġol forn. Jiena hawnhekk għandi 4 patatit ħelwin, sweet potatoes, tfajthom ġol foil, in-naħa li leq imur minn ġewwa u li għamilt ma nafx kif ngħidha bil-Malti. I pricked them with a fork. Taqqabthom bil-furketta, dik kienet il-kelma. U dawk huma lesti, simple baked potatoes, imma sa nagħmlu filling u tomit verament tajbin. Issa, ħan għamlu hekk, kara, ħan għamlu spiced chickpeas. Jiena hawnhekk għandi bot chickpeas. U li sa nagħmel huwa sempliċi. Ftit żejt ta' żebbuġa. Mhux ħafna. Bżar u melħ. U ħan nitfgħu dawn is-spices kollha. Verament tajba din riċetta. Għandna l-ras il-ħanut. Il-kapo tal-ħanut, ta' spices, kuċċarina. Għandna nofs kuċċarina, smoked paprika, nofs. Ekk għandek cumin seeds għamlu nofs kuċċarina jien m'għandix illum. Sibni kelli ma kellix, hawnhekk għandi l-cumin u hawnhekk ftit chili flakes. Għaneħu dawn minn nofs. U għumma ħan għamil inħawat kollox flimkien. U dawn sejrin ġol forn għal 15 minuta. Issa l-ideja huwa li dawn issiru dawk it-tomit tajbin fuqhom. Ġol forn, ħan daħalhom ġol forn. U min li jidher is-salamun lest ukoll ma qabel inkomplu, ħan uħorġu s-salamun. Xi ġmiel. Dawk huwa s-salamun. U ħa noħorġu wkoll it-tiġiġ għax kollox lest fl-istess ħin. U għandna t-tiġiġ lest ukoll biex naqsmuhom iktar tard għal dawk iż-żewġ insalajiet. Mela ħankomplu, mela għandna il-patata lesta, iċ-chickpeas qegħdin fil-forn, ħanagħmlu żewġ affarijiet malaj. Għandna tahini dressing għal mal-patata. Mela sa jaqsmuhom fin-nofs. Sa nagħmluhom il-guacamole, dak iċ-ċiċri b'dawk it-tomit u dressing tal-yogurt u tat-tahini. Mela hawnhekk u nispiċċaw bil-feta cheese, din hija ekla minnha fiha. Mela hawnhekk għandi t-tahini. Ħanieħu qisu marfa. Tahini huwa paste.
tal-ġunġlil. Tajb ħafna. Dak imur hemm. Bżar u melħ. Mhux se nagħmel żejt għax it-tahini ikollu żejt ġo fih diġà. U kull ma din nagħmlu inħawdu kollox sew biex nagħmlu dressing. U dak huwa it-tahini dressing għal wiċċ ta' dik il-patata. Jien issa inħawwada sew bil-mod. Issa li se nagħmlu wkoll għandna l-guacamole. Issa hawnhekk għandi żewġ avocados, kull ma se nagħmel huma rajb huma tajbin biex tikolhom hekk. Hemm żewġ tipi ta' avocados, hemm il-ħodor, is-skuri li huma ready to eat, u mbagħad hemm l-oħrajn ikunu naqra iktar ċari, il-kulur ikun iktar ħadrani fl-isfar. Dawk mhumiex ready to eat, trid tistennihom meta tixtrihom li jkunu imsajrin biżżejjed lesti biex tikolhom. Dawn ikunu ready to eat. Issa biex inkomplu għandna ftit żejt ta' żebbuġa, ftit meraq tal-lajm, bżar u melħ. Ħanitfgħu dawn l-affarijiet. Għandna il-kosbor frisk imqatta' żgħir. Ta' bsejjer hemm, għandna silna tew. Ħanagħmel nofs waħda x'kienet kbira. Takem u hekk tridu naqra chili flakes. Jien inħobb iċ-chili kif tafu. Ftit chili flakes jew ftit chili frisk. U dak huwa l-guacamole lest mela. Għana lesti biex nitfgħu l-ingredjenti kollha flimkien għal tliet riċetti tal-lum. Waqfa qasira u tiġu lura u nispjegalkom eżatti x'għamilna naraw il-platti finali bqgħu hemm. Għala xikel kolorit u sabiħ u tajjeb li għanna likom illum don il-tliet platti wara l-festi fejn kulħadd taf kif irridu niklu naqra inqas forsi insalata, xi ħaġa tajba, mhux daqshekk imxaħmija, tliet riċetti verament tajbi. Kif nikol jien id-dar? Ħanibdew bis-salamun. Kenna s-salamun hemmhekk sajjarni u mbagħad żidna ftit lime juice, għasel, kenna s-sodda hemmhekk tal-asparagi u l-kale u għandna dak il-dressing fil-ġemp bil-yogurt, għandna l-lumi, ix-xibt, id-dill u ftit żejt ta' żebbuġa. Sib naqra blueberries fil-friġ u tfajthom hemmhekk ukoll. It-tieni platt tagħna l-insalata tat-tiġiġ, hawnhekk għandna insalata bil-frott hawnhekk, kellna l-cranberries nixfin, kellna r-rummin, it-tuffieħ, il-cashew nuts, kellna l-kale blanċjajna, dak id-dressing bl-asel u l-mustarda u kellna dak il-grilled chicken bit-chili u thyme. Riċetta verament sempliċi. U l-aħħar dak il-platt li tfajt issa dawk is-sweet baked potatoes bil-guacamole, kellna spiced chickpeas u dak it-tahini dressing. Tliet riċetti sempliċi u tajbin għal kulħadd. Nerġgħu nintaw il-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor. Ciao! Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, Valio Butter, Le Naturel, All Italia, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul.